Il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jkompli jfassal politika favur il-ħaddiem u għalhekk huwa essenzjali li jinżamm kuntatt u ssir diskussjoni ma' trade unions pajjiżna. Dak kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li jagħmel lil UHM Voice of the Workers il-ħamis filgħodu ftit tal-jinbiss qabel jitfakkar jum il-ħaddiem. Bernard Grech intlaqa mill-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella bid-diskussjoni tiffoka fuq il-pis tal-għoli tal-ħajja li qed jaffettwa kull faxxa tas-soċjetà. L-UHM hija waħda mill-imsieħba soċjali ewlenin f'pajjiżna illi bla dubju dejjem għamlet differenza biex anke jkun hemm titjib fil-kundizzjonijiet tal-ħaddiema u ħadet interess mod ġenerali anke f'politika illi tista' ssarraf anke ta' ġid għal-ħaddiema. F'dan is-sens allura il-laqat li konna mal-UHM huma mhux biss laqat ta' konsultazzjoni imma laqat ukoll ta' diskussjoni u ta' dialogu kontinwu li permezz tagħhom inkunu nistgħu ntejbu il-politika tagħna favur il-ħaddiem. Fil-laqgħa mal-UHM ġew diskussi numru ta' temi fosthom li jkun hemm titjib fil-pagi kif ukoll il-bżonn ta' azzjoni konkreta bilan li tiġi indirizzata l-pjaga tal-għoli tal-ħajja u żieda kostanti fil-prezzijiet ta' diversi prodotti dan apparti li anke ċertu servizzi qed jiżdiedu fil-prezz tagħhom. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu ilu xhur sħaħ li ressaq proposti biex is-sitwazzjoni tal-ħaddiema titjieb u l-familji jibqalhom aktar flus fil-but fosthom bil-proposta li l-kola ma tiġix intaxxata. Waqt id-diskussjonijiet li saru ħareġ ċar li x-xirja bażika ma raħsitx, anzi jidher li prezzijiet qed ikomplu jolew. Indirizzaw issues bħal għoli tal-ħajja, issues bħal equal pay for equal work, issues anka biex aħna nkomplu naħdmu bħala partit bis-serjetà mhux bil-kliem biex neradikaw il-prekarjat f'pajjiżna imma wkoll biex lil ħaddim Malti nkunu nistgħu nofru l-opportunitajiet ħalli jkollu paga aħjar biex l-għoli tal-ħajja mhux biss inrażnuha imma nagħtu lil ħaddim dik il-paga illi tagħtih id-dinjità li jgħix b'serħan tal-moħħ. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' UHM Voice of the Workers Joseph Vella spjega li blaqat bħal dawn il-union ikollha l-opportunità li tagħti il-feedback tagħha ibbażat fuq dak li għaddej minnu bħalissa il-ħaddiem Malti. Konna qegħdin nagħtu feedback ta' dak li aħna nisimgħu naraw, nħossu minant il-membri tagħna. Diversi kienu il-topics li ġew diskussi fosthom l-għoli tal-ħajja, fosthom il-kundizzjonijiet hemm barra, fosthom diskriminazzjonijiet li jista' jkun hemm fis-suq tax-xogħol, fosthom ukoll trattament ta' ħaddiema barranin u l-importanza li dawn ma jiġux trattati b'mod diskriminatorju u inferjuri. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Jerome Caruana Cilja, Ivan Castillo u David Agius.